Is-sejħa fil-proġetti għal-bini ta' 260 akkomodazzjoni affordabbli f'ħal Kirkop, il-Fgura, San Ġiljan u Witilajn li jinbijaw bi prezzijiet ferm orħos minn dawk fis-suq attirat interess qawwi. Dawk li ġibli huma persuni li ma jkwalifikawx għal post mill-awtorità tad-djar, iżda jeħtieġu għajnuna addizzjonali biex jisiru sidin ta' djarhom. Fil-fatt, dawn il-proġetti huma mirati għal individwi u koppji bidħul baxx sa medju li jaqilgħu sa 33,000 fis-sena fil-każ ta' individwi u 38,000 fis-sena fil-każ tal-koppji. One News tkellem mal-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdes li qasam magħna l-aħħar żviluppi dwar il-proċess mill-Fondazzjoni għall-Akkomodazzjoni Affordabbli li tinkludi s-sem tal-Gvern u tal-Knisja. Galdes tenna li l-proċess miexi b'ritmu tajjeb ħafna waqt li tenna li dan għadu biss il-bidu f'katina ta' proġetti li minnhom se jibbenefikaw ferm iżjed Maltin u Għawċin. Aħna gvern li nisimgħu, gvern li naġixxu. U allura maħnis ser nistrieħu sakemm ukoll ikollna l-alternattivi għal kull min forsi sallum għadna ma laqatniex. U allura id-diversi skemi li għamilna l-għajnuniet u l-proġetti li qegħdin nagħmlu ser ikunu intiżi biex ngħinu ħafna iktar familja. Tlabniħu koll ir-reazzjoni tiegħu għall-kritika tad-deputat nazzjonalista Albert Buttigieg fuq il-midja soċjali. Buttigieg li nserta jikri l-proprjetajiet tiegħu personali tal-approvazzjoni tiegħu għal dak li qalet l-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin, l-MDA, jiġifieri li skonta dawn il-proġetti se jwasslu għal xi forma ta' abbuż. Minkejja dan, il-Ministru qal li għalkemm kull kritika għandha tiġi evalwata fil-perspettiva tagħha, id-Deputat Nazzjonalista għandu wkoll jara l-ewwel l-irwol tiegħu li kellu fl-Awtorità tad-Djar fi żmien Gonzi PN. Issa ħareġ jikkritikana wara li vota favur fil-Parlament fosthom anke deputat nazzjonalista Albert Buttigieg li rridu ngħidu li kien CEO tal-Awtorità tad-Djar taħt Gonzi PN nafu r-riżultati fi żmienu bħala CEO li kellu l-ikbar waiting list fl-istorja ta' pajjiżna ta' 3200 ukoll persuna familja tistenna l-akkomodazzjoni soċjali u kien naqqas biss bena jew nkella tefa' kantun wieħed fuq appartamenti tal-Gvern bejn l-2008 u l-2013 allura tal-imiet żgur li mhux ser noħduhom mingħand id-deputat nazzjonalista Albert Buttigieg. Sa dan it-tant min-naħa l-oħra, laqdiet mhux governattivi Moviment Graffiti u Solidarjetà ħarġu jfaħru l-proġetti ta' akkomodazzjoni affordabbli waqt li kritikaw il-pożizzjoni tal-MDA u allura anke dik ta' Albert Buttigieg.